Konfront jaħraq bejn l-intermedjarju Melvin Toma u George De Giorgio wieħed mill-qattila ta' Daphne Caruana Galizia iddomina s-seduta tal-ħamis fil-ġuri ta' Jurgen Fenech. Għal-ħabta tal-5:30 Toma ħabbat wiċċu ma' Kenneth Camilleri b'żewġ verżjonijiet differenti dwar laqgħa li kellhom fiż-Żurieq. Toma qal li Camilleri kien staqsih x'problema kellu ma' Jurgen Fenech u li semma lil Keith Schembri. Camilleri ċaħad dan u qal li wara li sema bil-bejla l-aħwa De Giorgio ċempel lil Schembri u talaqlem. Iż-żewġ irġiel baqgħu jinsistu fuq il-verżjoni tagħhom. Hawnhekk sar il-konfront bejn Toma u De Giorgio. Bla ma jħarsu fajn xulxin, De Giorgio qal li Toma kien marfuqu fuq ħuħ Alfred fit-tinda tal-patata biex jitkellmu dwar il-qtil u li kien staqsih min kien batu. Skont De Giorgio, Toma kien semma lil Keith Schembri u aktar tard u ħuħ ikkonfermaw dan mal-eks Ministru Chris Cardona, dan wara li allegatament iltaqgħu miegħu. Toma ċaħada u qal li De Giorgio kien qed jikdeb. Il-konfront eskala bajjat u akkużi personali. De Giorgio għajjar lil Toma giddib u qal li huwa qiegħed jixhed grazzi għall proklama, xi ħaġa li qal li huwa ma natax għax skontu rid jikxef il-politikanti. Toma wieġeb li l-aħwa De Giorgio dejjem irċivew dak li talbuh, inkluż flus għall-avukati u għall-ispejjeż tal-familja. De Giorgio ċaħad u qal li qatt ma talbu xejn. Aktar kmieni l-kontroeżami foka fuq il-proklama li ngħata Toma, ir-relazzjoni tiegħu ma' Fenech u l-evidenza li kellu dwar Keith Schembri. Toma ċaħat li xtara l-programma mill-eks kummissarju Kutajjar għal ukoll li l-allegazzjoni li l-eks kummissarju Lawrence Kutajjar irċieva 16,000 euro kienet blaf u insista li Kutajjar ma ħaleb da flus. Mistoqsi mill-avukat Gianella De Marco xirti fis-Serbija meta f'recording minnhom qal it-tfal ta' Keith Schembri u qal li s-servizzi segreti ta' Malta kienu it-tfal ta' Keith Schembri u li kienu jagħmlu kollox li kien jgħidilhom. Toma ċaħat ukoll li qatt għadda ritratti jew recordings lill-eks kummissarju. Waġġaħat ukoll li rrikatta lil Fenech għal flus minkejja li d-difiża ppreżentat messaġġi u recordings li fihom Toma nstema' jinsulentaħ. Toma tenna li Fenech kien il-mandant tal-qtil u qal li jingħata 150,000 euro biex iwettaq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia.